Stħarriġ illi sar mill-gazzetta The Sunday Times of Malta juri li 71% qed jistennew aktar għajnuna finanzjarja mill-gvern ħalli verament ikun hemm sosten għall-ekonomija u x-xogħol. Minn dan l-istħarriġ ħareġ fid-der li 28% tal-ħaddiema fis-settur privat jinsabu ferm inkwetati li jistgħu jitilfu xogħolhom kawża tal-effetti li qed ħalli fuq l-ekonomija din il-pandemija. 64% saħqu li lesti jaċċettaw tnaqqis fil-paga tagħhom basta ma jitilfux xogħolhom. Ta' filwaqt li 21% tal-parteċipanti sostnew illi fl-aħħar xahar id-dħul tagħhom naqas drastikament meta ċ-ċifri ġew kumparati mal-perjodu ta' qabel il-COVID-19. Minn mindu fetħu ċertu ħwienet meqjusa mhux essenzjali, 21% saħqu li lesti mmorru biss xarejn oħra biex jagħmlu xirja f'dawn il-ħwienet. 47% tal-parteċipanti għamluha ċara li jridu jistennew sakemm ma joħroġ vaċċin qabel ma jerġgħu jsifru, filwaqt li 25% spjegaw illi lesti jistennew sal-2021 qabel ma jagħmlu investiment fi djarhom bħal pereżempju ibidlu l-kamra tal-banju. Sa dan it-tant 64 sit ta' negozju żgħir li flimkien jammontaw għal 130 ħanut batu ittra lil Prim Ministru Robert Abela illi fiha appellawlu għal pjan konkret u għajnuna qabel ikun tard wisq. Fi kliemhom din l-għajnuna hemm bżonna qabel ma jibdew jaffaċċjaw riżultati katastrofiċi u jkollhom jalqu u jkeċċu lil kulħadd. Huma jisperaw li l-karba tagħhom tasal għand il-gvern qabel ma jkun tard wisq.